Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg ħabbar li Gvern Nazzjonalista jżid l-istipendi fis-settur tas-saħħa għal dak tal-paga minima għal madwar 1,000 euro fix-xahar. F'attività politika fil-Mellieħa, Dr. Borg ħabbar ukoll li l-Partit Nazzjonalista se jżid l-istipendja l-istudenti kollha b'25% għalli biex jiġi indirizzat in-nuqqas ta' ħaddiema fis-settur tas-saħħa b'mod temporanju, il-Partit Nazzjonalista jelimina l-ispejjeż kollha marbuta mal-ingaġġ ta' ħaddiema barranin fis-settur fost l-oħrajn spejjeż marbuta ma' permessi tax-xogħol. Il-Kap Nazzjonalista wiegħed li ma jkun hemm l-ebda ħlas ta' income tax għal 5 snin sħaħ għal dawk l-ispeċjalisti li jaħdmu barra minn Malta u jażlu li jirritornaw Malta. Spjega li bekk is-servizzi tas-saħħa li jingħataw barra l-pajjiż se jibdew jingħataw mill-Maltin u l-Awċin f'pajjiżna stess. Żied li mill-Gvern il-Partit Nazzjonalista itejjeb il-kundizzjonijiet u s-salarji tal-ħaddiema fis-settur tas-saħħa. Dr. Borg irrefera għall-artiklu fil-ġurnal The Times l-erba li fih infermiera f'sala f'Mater Dei batu ittra lill-Ministru tas-Saħħa fejn wissew li pazjenti b'ċertu kundizzjonijiet qed jitqiegħdu ma' pazjenti oħra fi swali oħra u bekk jista' jkun hemm infezzjonijiet briski kbar għal pazjenti. Iddeskriva din is-sitwazzjoni bħala waħda taqsim il-qalb. Qal ukoll li Gvern Nazzjonalista jaħdem biex iż-żmien li wieħed jistenna l-operazzjoni jiċċekken għal il-Partit Laburista ilu 13 sena fil-Gvern u għadu jiddependi fuq sptar mibni minn Gvern Nazzjonalista. F'dan l-isfond fakkar fil-proposta tal-Partit Nazzjonalista għal 4 sptarijiet moderni u National Health Park f'5 snin. Il-Kap Nazzjonalista qal li fit-Tramuntana il-Partit Nazzjonalista se jibni sptar ġdid b'250 sodda, sptar ġdid f'Għawdex b'400 sodda, estensjoni tal-isptar Mater Dei u jkabbar l-isptar ta' Raħal ġdid biex ikollu 250 sodda. Fil-Mellieħa il-Kap Nazzjonalista ħabbar li se jkontesta fuq 12 u 13 il-distrett.